id-dawbax bil-kem nara hawn ġew. Il-bib malu naf li moħbija sew, issa kemm tinsab hawnhekk xejn mhux se jbeżżani. Il-bambin batek mingħajrek minn xejn, l-ajja ta' barra jtarrax il-widnejn, issa kemm tinsab hawnhekk ħadd ma jinkwetani. Sibi fil-kabot ta' ċina, qatt ma telaq minn ħdejja, qatt ma kellimni bil-erra, qatt ma sakkarni fil-kamra. It-tfal l-iskola ma nsemmulhom xejn, dan is-sigriet jibqa' bejnietna tnejn, issa kemm tibqa' hawnhekk xejn ma jkun jonqosni. Jekk hawn l-istorbju toqgħodx tagħti każ, issa hawn jintgħaddilu ġieħ ta' ras, issa kemm nibqgħu flimkien ħadd mhux se jweġġana. Sibi fil-kabot ta' ċina, qatt ma telaq minn ħdejja, qatt ma kellimni bil-erra, qatt ma sakkarni fil-kamra. Sibi fil-kabot ta' ċina, qatt ma benġilli jdejja, qatt ma ħaraqni bil-ġamra, qatt ma gidimli widnejja. Sibi fil-kabot ta' ċina, qatt ma rabatni mas-sodda, qatt ma wattabli l-platti, u qatt ma qalli jinnaħti. Sibi fil-kabot ta' ċina, qed jgħidu li mhuwiex vera, qed jgħidu li immaġinajtu, biss jiena naħlef li rajtu. Wow! Walter, l-ewwel ħaġa grazzi ħafna tal-li ġejt, verament Grazzi lik. napprezza. Jiena vera fan tiegħek, il-kanzun tiegħek vera Grazzi. nħobba, irrid nammetti li Napprezza. din hija l-favorita tiegħi. Toġobni Ja, naħseb immens. Waħda mill-iktar kanzunetti qawwija li qatt ktibt. Ekku, Oh. inti wkoll ħadsem kemm il-darba fl-Anja tal-Poplu, Iva, irbaħt l-Anja tal-Poplu. iva. Nar is-sibt ukoll hemm l-Anja tal-Poplu. Ukoll. U allura nħeġġukom biex tiġu tarawna naturalment Importanti. se miżammit l-Università. Grazzi ħafna, ħafna, Grazzi lilek. ħafna. Walter, sinjuri. Grazzi. U kif qegħdin nitkellmu fuq l-Anja tal-Poplu, Mikel, inta tu sem ukoll l-Anja tal-Poplu. Mela nintaqgħu nar is-sibt ukoll. Però li għamilna diversi mistoqsijiet fuq l